Rapport ċjentifiku tal-Fond Monetarju Internazzjonali innota kif fl-aħħar snin il-faqar f'pajjiżna naqas b'mod drastiku bil-miżuri li ħall-Gvern. Sostnew dan il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna flimkien mas-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji Silvio Schembri waqt li kienu qed jindirizzaw konferenza tal-aħbarijiet dwar rapporti indipendenti mill-Kummissjoni Ewropea u l-Fond Monetarju Internazzjonali dwar l-istabilità finanzjarja ta' pajjiżna. Il-Ministru Cicluna sostna li rapporti ma jistgħux jittieħdu b'mod iżolat u qal li dawn jagħtu stampa pożittiva dwar Malta u ta' gvern li mixi fid-direzzjoni tajba. Illi l-sistema f'pajjiżna f'Malta hija b'saħħitha, il-kelma hija healthy, il-kapital huwa għoli biżejjed, il-likwidità ampja, il-profitabilità hija sabiħa, jiġifieri minn kull lat u taħt stress test, jiġifieri jippruvaw permezz ta' mudell li għajmu l-ikbar mal-tembata finanzjari jista' jkollna fil-pajjiż u jaraw kif il-figuri joħorġu. Il-Ministru Cicluna appella lill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Elia sabiex jiċċekkja l-fatti sew qabel jitkellem dan għall-fatt li qal li pajjiżna għadu ma daħħalx fis-seħħ ir-raba' direttiva Ewropea dwar il-ħasil tal-flus. Li fl-aħħar tal-2017 Malta implementat b'mod leġislattiv mill-istadji kollha tal-Parlament. U allura konna konformi. Issa, meta mbagħad dal-text jintbagħat il-Kummissjoni bħalma minn kull pajjiż u tissuġġerixxi xi tibdil fil-liġi, aħna nagħtu każ ninnegozjaw u sibna illi hemm żewġ partijiet li biex jiġu ċċarati għamilni għaddejnihom il-ġimgħa l-oħra mill-Parlament fl-istaġġju ta' second reading. Il-Ministru Cicluna qal il-Kummissjoni Ewropea ħarġet stqarrija fejn qalet li 10 pajjiżi għadhom ma implementawx din id-direttiva u Malta mhix waħda minnhom. Dwar ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Ewropea s-Segretarju Parlamentari Silvio Schembri qal li fl-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista Malta kellha 6 oqsma ewlenin lill-pajjiż kien jeħtieġ li jieħu azzjonijiet dwarhom. Qal li dawn naqsu għal 2 madan kollu stqarr li waħda minnhom mhux se jwettaqat għax ma jaqbilx li jkompli iżid tleta tal-irtirar. Dwar l-MFSA qal li fl-aħħar snin il-Gvern ħabosta miżuri biex isaħħaħ l-indipendenza ta' din l-awtorità. Fostom Registry of Companies neħenja biex l-MFSA tkun ktar fukata. Il-headcount żdied b'mod konsiderevoli, il-budget żdied b'mod konsiderevoli wkoll. Neħejna l-MFSA fejn jidħol HR recruitment, il-bżonn li toqgħod tiġi b'approvazzjoni mill-Ministru għall-Finanzi jew mill-Permanent Secretary, dik neħejna wkoll. Indipendenza totali, però parti minn hekk rajna wkoll li anke l-istrutturi u l-miżuri li sqgħu l-IMF qegħdin taken on board ukoll issa fil-fatt il-ġimgħa l-oħra kellimt l-Oppożizzjoni wkoll sabiex nemendaw ukoll parti mill-liġijiet ħalli dawk il-miżuri li proponew l-IMF ukoll inkun qed imetquhom. Is-Segretarju Parlamentari Schembri spjega kif l-Oppożizzjoni Nazzjonalista mhix kredibbli meta tikkritika dwar dawn ir-rapporti. Illum qed nirranġaw affarijiet li dak żmien Ewritnihom il-Partit Nazzjonalista, sa mhux qed ngħid għaliex ewritnihom jew le, imma l-istat ta' fatt huwa kif ħobb jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni li dawn huma affarijiet li kienu hemmhekk taħtom ma rranġawhomx qed nirranġawhom aħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.